Studju tal-Bank Ċentrali jindika li t-titjib fil-paga minima se jibbenefika lil ħafna ħaddiema u mhux biss dawk li bħalissa jaqilgħu din il-paga. L-istudju jiffoka fuq iż-żieda li se tingħata f'Jannar u tinnota li din se twassal għal paga minima ta' 213 euro u 54 ċentesmu fil-ġimgħa. Dan ifisser żieda ta' kważi 11% f'sena waħda jew l-akbar żieda fl-istorja. Ir-riċerka li saret mill-Bank Ċentrali tindika li huma biss 3 minn kull 100 ħaddiem li jaqilgħu il-paga minima. B'kontrast madwar 4 minn kull 10 ħaddiema jaqilgħu bejn 6 euro 50 ċentesmu u 10 euro u 50 ċentesmu fis-siegħa, jew bejn darba u nofs u darbtejn u nofs il-paga minima. Li kieku wieħed jassumi li żieda fil-paga minima affettwat biss lil dawk li jaqilgħu din il-paga, l-impatt fuq il-paga medja jkun ferm żgħir ta' 0.04%, imma jekk wieħed jassumi li dawk li jaqilgħu ftit aktar mill-paga minima wkoll jaraw żidiet fil-paga, ħalli tinżamm xi ftit ir-relattività, l-impatt ikun ferm aktar. L-istudju għabażi ta' letteratura internazzjonali fuq is-suġġett jassumi li dawk li huma fl-10% blanqas pagi jieħdu żieda ekwivalenti għal dik tal-paga minima. Dawk li huma fl-iskaluna li jmiss jieħdu 80% ta' żieda u din tkompli tonqos b'mod gradwali għal dawk kollha li jaqilgħu sal-paga medja. F'dan ix-xenarju l-esperti jaħsbu li żieda fil-paga medja tlaħħaq sa 0.69% tal-pagi kollha. Wara li qarblu l-argumenti kollha anke fid-dawl ta' studji f'pajjiżi simili, ġie stmat li l-impatt tal-Malta se jkun ta' 0.11%. Fid-dawl li fl-2024 il-Bank Ċentrali qed ibassar titjib fil-paga ta' 6%, ifisser li t-titjib fil-paga minima se tkun parti żgħira ta' dan it-tkabbir, imma xorta se jaffettwa lill-maġġoranza tal-ħaddiema. Din turi li d-deċiżjoni tal-Gvern biex iżid il-paga minima kienet waħda tajba. Dan joħroġ aktar fil-beraħ in-negattiviżmu tal-oppożizzjoni li l-kap tagħha lanqas mara l-iffirmar tal-patt soċjali ġdid li wassal għaż-żieda tal-paga minima.